Sparatura f'Taslima li nbidlet fi traġedja del id-doppju li ħasat li residenti kollha li jqogħdu fiż-żona ta' bejn Tinje u Kwissisana, il-vittmi huma tnejn, it-tabib Chris Pandolfino u s-sieħeb tiegħu Ivor Maciowski li kienu jgħixu fl-istess residenza. Kien l-ħabta tal-10:15 ta' filgħaxija meta l-ħemda tal-lejl inkisret biħsejjes ta' sparaturi u kommozzjoni kbira fi triq Loker f'binja ta' 3 sulari kantuniera ma' triq Tony Nickel. L-ewwel fil-post kienu l-Pulizija tar-Rapid Intervention Unit li daħlu fir-residenza b'ġirien jinstamaw jgħidu sparawlhom, sparawlhom. Fir-residenza l-Pulizija sabu raġel mejjed fis-sular t'isfel u ieħor fis-sular ta' fuq, vittmi ta' mill-inqas 6 tieri ta' arma tan-nar. L-aggressuri li kienu 3 laħqu ħarbu mill-post, kif spjega f'konferenza tal-aħbarijiet il-kelliem għall-Korp tal-Pulizija Brendan Pisani. Fl-10 u 23 minuta l-istess persuni deru ħerġin mir-residenza u jimxu lejn karozza ta' kulur abjad u ħarbu minn fuq il-post b'din il-vettura. Ġew sparati mill-inqas 6 tiri. Is-sekwenza tal-fatti kif seħħew tindika li Pandolfino der ħireġ mid-dar tiegħu fis-7 ta' filgħaxija u wasal lura għal ħabta tal-10. Kien ftit tal-minuti wara li deru deħlin 3 persuni li nqabdu bis-CCTV. Mistoqsi minn Net News Pisani konferma li l-pistola li ntużat fil-qtil għadha ma nstabitx filwaqt li 3 persuni involuti damu b'kollox 4 minuti fir-residenza. Qegħdin fidejn l-esperti ballistiċi il-skratax li nstabu. L-arma għada ma nstabix fuq il-post, iżda wkoll apparti tfittxija għal 3 persuni, ovvjament qed isiru wkoll tfittxija għall-arma tan-nar. Fil-post kien hemm ħidma koordinata minn diversi taqsimiet tal-Pulizija fosthom dawk tad-Distrett, tar-Reati Maġġuri u uffiċjali tal-Forensika fost l-oħrajn. Kien hemm ukoll tobba u tim minn Mater Dei biex jassistu, iżda sfortunatament iż-żewġ irġiel kienu ċertifikati mejta fil-post. Il-Maġistrat tal-Assa Ian Farrugia qed imexxi inkjesta marbuta ma' dan il-każ. Il-Pulizija qed tkompli bit-tfittxijiet tagħha l-aggressuri u qed jappellaw lill-pubbliku sabiex kull min jista' jkollu xi tip ta' informazzjoni marbuta ma' dan il-każ jgħaddiha lill-Pulizija anke b'mod konfidenzjali. Dan fil-waqt li qed jiġu analizzati diversi kameras tas-sigurtà li hemm fiż-żona ta' madwar Taslima. L-awtopsja fuq il-katavri se ssir il-ħamis. Raba u ħbieb tat-tabib Pandolfino li tkellmu ma' dan l-istazzjon esprimew ir-rabja tagħhom għal fatt li huma tilfu raġel ġenwin bil-ħbieb ta' Chris Pandolfino jiddeskrivuh bħala persuna ta' qalb kbira u ferriħi. Pandolfino kien tabib illi snin ilu daħal jaħdem fil-qasam tas-servizzi finanzjarji f'Londra sakemm imbagħad ġie lura pajjiżna madwar 15-il sena ilu.